524 tabib iffirmaw dikjarazzjoni fejn jiddikjaraw li huma kontra l-pjan tal-gvern li jintroduċi l-iffriżar tal-embrijuni. Il-professjonisti mediċi fosthom 98 konsulent u 100 tabib tal-familja ippreżentaw id-dikjarazzjoni tagħhom waqt laqgħa mal-Ministru tas-Saħħa Chris Fern, dikjarazzjoni li fiha fost oħrajn jgħidu li l-ħajja tibda mill-konċepiment. Fl-istess waqt it-tobba jiddikjaraw li huma mhux kontra miżuri li jassistu lil koppji infertili biex ikollhom it-tfal, dan għaliex jistqarru li malli jibda l-proċess ta' fertilizzazzjoni tiġi ffurmata ħajja ġdida b'identità ġenetika unika u kompluta. Jgħidu wkoll li kull ħajja umana hekk kif tinħoloq għandha titħalla tkompli ċ-ċiklu ta' żvilupp tagħha mingħajr interruzzjoni sakemm isir it-twelid jew inkella sakemm sfortunatament jinħoloq xi intopp mhux ippjanat li jwassal għat-telf tat-tarbija. Kull embrijun huwa ħajja umana li jixraqilha dinjità u protezzjoni kif ukoll kull opportunità li tilħaq il-potenzjal tagħha jingħad fid-dikjarazzjoni. Xahar ilu dikjarazzjoni simili kienet iffirmata minn madwar 100 akkademiku tal-Università ta' Malta fejn urew tħassib dwar l-emendi mresqa mill-Gvern. Sadattant fl-aħħar jiem il-Gvern ressaq sensiela ta' emendi għall-emendi li ġew approvati biss ftit ġimgħat ilu biex ibiddel l-att dwar protezzjoni tal-embrijuni. Bidliet li l-Partit Nazzjonalista ittimbra bħala konferma tal-aġla l-Gvern aġixxa biha meta ressaq l-emendi u qal li dawn qed isiru b'reazzjoni għal mewġa ta' kritika li saret dwar dak li propona l-Gvern. Fil-Parlament, minkejja li d-deputati nazzjonalisti kellhom il-libertà assoluta li jivvutaw kif jixtiequ permezz ta' free vote, il-vot tal-oppożizzjoni kien wieħed maqut favur il-ħajja.